L-onnella tradizzjonali kienet il-qofol ta' kollezzjoni artiġjanali tal-ħwejjeġ Salomé, f'wirja li ssir kull sena f'Pariġi, Paris Couture Week. Il-moħħ ewlieni ta' din il-kollezzjoni hu l-artist Awċi Luke Azzoppardi li flimkien ma' tim ta' 20 artiġjana fasslu b'reqqa li ma bħala kollezzjoni partikolari ħafna tal-ħwejjeġ. Ix-xogħol fuq din il-kollezzjoni ħaddilhom sena. Ma' TVM News, Luke Azzoppardi qal li l-ħwejjeġ huma magħmulin minn snajja varji Maltin, il-filugranu, l-ganutell, il-porċellana u r-rakmu fost oħrajn. Spjega li fid-dinja tal-arti bħalissa l-onnella għaddejja minn dak li sejjaħ bħala rinaxximent, għax fi kliemu reġgħet saret spunt ta' ħafna diżinjaturi. Ma' Salomé dejjem għandna din l-idea tal-velu, tas-seba' velijiet, iż-żifna tagħha. U minn hemmhekk qisni bdejt ninduna fir-riċerka tiegħi illi hemm kważi żewġ spunti interessanti, kważi hemm link bejn l-onnella, l-użu tal-onnella u x'tissimbolizza żbuħija tal-onnella kif ukoll l-żbuħija ta' dak li jidher u ma jidirx il-velu fuq Salomé seba' velijiet. Fost il-modelli li libsu dawn il-ħwejjeġ, il-personalità famuża Ċiniża Fan Bingbing u żewġ modelli Maltin irrappreżentati minn Supernova Model Management f'Malta, Gabriella Mifsud u Amy Zara. L-artist Awċi spjega li dan it-tip ta' ħwejjeġ ma jagħmilx ħsara l-ambjent għax magħmulin bl-idejn u għalhekk huma sostenibbli anke mill-aspett soċjali. Ikollok biċċa xogħol li ġiet maħduma għalik jew inkella biċċa xogħol li inħadmet u ġiet preżentata framework bħal dan bħal Pariġi, inti taf b'ċertifikat illi dan huwa maħdum ġewwa Malta u maħdum ukoll minn stilisti, minn ħajjata, minn nies li jaħdmu fl-artiġjanat li huma l-aqwa li jista' jkollok biex id-din jikkreaw dak il-prodott. Din il-kollezzjoni ġiet iffinanzjata mill-Fond tad-Diplomazija Kulturali imħaddem mill-Ministeru għall-Affarijiet Barranin u Ewropej bl-appoġġ tal-Ambaxxata Maltija fi Franza, id-Delegazzjoni Permanenti ta' Malta għall-UNESCO u l-Kunsill Malti għall-Arti.